Fl-ewwel intervista tiegħu bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali, Alexander De Marco konferma li l-ekonomija Maltija tinsab f'pożizzjoni b'saħħitha bit-tkabbir ekonomiku sostnutu suq tax-xogħol li qed ikompli juri riżultati pożittivi. De Marco, ekonomista b'esperjenza wiesa, saħaq li l-finanzi pubbliċi ta' pajjiżna huma fuq pedament sodi. Il-Gvernatur spjega kif id-dejn nazzjonali naqas b'mod qawwi tul is-snin, fil-waqt li fl-2004 kien jammonta l-71.2% tal-ġid nazzjonali, illum niżel 46.2% biss, tnaqqis li jikkuntrasta b'mod ċar ma' dak li ġara f'ħafna pajjiżi Ewropej fejn id-dejn kompla jiżdied. De Marco enfasizza li d-dejn għandu dejjem jitqies brabta mal-ġid nazzjonali u l-kapaċità ta' pajjiż li jħallsu, u spjega li referenzi għall-2013 saru għax dak kien l-aktar perjodu kritiku għall-finanzi tal-pajjiż. Saħansitri istituzzjonijiet internazzjonali bħal Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF qed jikkonfermaw li Malta għandha livell ta' dejn sostenibbli li jippermetti lil pajjiż jaffaċċja sfidi ġodda b'konfidenza. Dwar is-sussidji fuq l-enerġija, l-Gvernatur kien ċar li dawn kienu meħtieġa biex jiġu protetti l-familji u n-negozji. Huwa sostna nis-soluzzjoni fit-tul tinsab f'investiment qawwi fl-enerġija rinnovabbli u f'sorsi alternattivi biex tonqos id-dipendenza ta' Malta fuq swieq internazzjonali instabbli. Fuq l-inflazzjoni, De Marco spjega li l-prezzijiet tal-oġġetti essenzjali ma żdidux kif qed jingħad, iżda fil-fatt naqsu. Minflok kien hemm żieda fil-prezzijiet ta' servizzi relatati mat-turiżmu bħal ristoranti u titjiriet blajru li waslu biex ir-rata ġenerali tal-inflazzjoni tidher ogħla. Rigward is-settur bankarju, l-Gvernatur iddikjara li ma jara l-ebda riskju mit-tluq tal-HSBC.